Charles Colero huwa r-rebbieħ tal-midalja tad-deb ġieħ l-Akkademja tal-Malti. Colero huwa l-kofundatur u l-ewwel President tal-Moviment Qawmien Letterarju, membru tal-Akkademja tal-Malti u għal xi żmien segretarju u wkoll membru fil-Kumitat Festi Nazzjonali. Imxejt ħafna kontra l-mewġ, għaliex ħafna minnhom il-Malti kienu jaħsbu li hija Malti għal ċertu klassi ta' nies. Ipprovajt għamil minn kollox meta kont anke fil-Moviment Qawmien Letterarju għajjimna l-Malta per-sensa kemm. Però jena il-bambin tagħna id-don illi tħalf ħafna oqsma fejn jidħlu il-karattri Maltin. Mhux l-għana biss u l-festi, imma id-drawiet li kena il-programm filu ħafna fuq Television Malta u rtarna. Rajt il-snajja kollha li kienu jagħmlu qabel. Ix-xogħlijiet ippubblikati tiegħu jinkludu żewġ kotba ta' poeżiji, Mirja ta' qalbi fl-1965, Janus Miljard fl-2004 u studju dwar il-festi tagħna fl-2003. Fit-13 ta' Diċembru 2015 ingħata l-midalja għal qadi tar-Repubblika. F'kumment ma' TVM News, il-President tal-Akkademja tal-Malti Sergio Grech faħħar il-kontribut letterarju ta' Colero. Bla dubju ta' xejn, Charles jistħoqlu dan l-unur, ħadem immens fil-qasam tal-letteratura, ħadem fil-qasam tal-kultura, kien promotur ewlieni tal-għana f'pajjiżna. Ġifieri Charles Colero jfisser kif Dunkarm kważi qal il-vassalli, Malti safi tassew. Is-Sur Grech f'diskors tal-okkażjoni qal li Malti jiddeċidi l-identità tal-poplu baqa' ħaj minkejja l-isfidi li offrew it-Taljan u l-Ingliż. Fakkar li mhux wisq snin ilu l-Malti kien il-lingwa tal-inferjuri. Illum ukoll jgħid Grech il-Malti reġa' qed jiffaċċja sfidi kbar fosthom it-teknoloġija għalhekk appella għaċ-ċekkjatur u preżenza akbar tal-Malti fit-teknoloġija. U enfasizza l-importanza li l-Malti jkun kullumkien fl-isptarijiet, il-banek, ristoranti u anke fuq il-mezzi tax-xandir, saħaq fuq l-importanza ta' użu tajjeb tal-Malti. Is-Sur Grech tem jappella wkoll għal politika lingwistika. F'messaġġ moqri l-President Miriam Spiteri de Bono faħret il-ħidma tal-Akkademja u qalet li din kienet strumentali fit-tisħiħ tar-riċerka u d-dialogu dwar il-lingwa tagħna. Il-President Spiteri de Bono qalet li l-ħidma tas-Sur Colero favur il-Malti hija mudell li fuqu għandna nibnu il-futur tal-lingwa tagħna.